Lawa, Sidna Ġesu ġie f'din id-dinja tiegħu u d-dinja ma laqatux, però ovvjament avveniment tant grandjuż bħal dan, mhux vera. Il-Mulej Alla oġbu li ħabbru minn qabel bħalma għamel rigward il-mewt ta' Kristu, renja l-ġimgħa l-oħra, il-deskrizzjoni tal-Kalvarju. Ovvjament hemm ħafna profezziji tħabbiriet minn qabel li bent Alla kellu attwalment jitwielet fostna. U dal-profezziji kif huma mogħtija, l-ewwel waħda infatti immedjatament meta Adam u Eva waqgħu fid-dnub u Alla ġġudika lis-serb, b'mod misterjuż qallu li jiena se nqiegħed mibeda bejnek u bejn il-mara u bejn nislek u nisilha. Letteralment bejn iż-żerrija tagħha u ż-żerrija tiegħek. Meta nafu li il-mara m'għandix żerrija. Ir-raġel għandu żerrija. Mod misterjuż, però llum nifhmu għal Alla tkellem hekk għaliex Ġesu twieled minn verġini. Mingħajr il-partiċipazzjoni ta' raġel. Mill-bidunet hawnhekk għandna tħabbira tal-ewwel Vanġelu. Il-Vanġelu mħabbar b'mod forsi misterjuż u anke il-vittorja tal-Vanġelu li hu jisħaqlek rasek u inti għad tisħaqlu għarqubu. Nimxu aktar quddiem nisimgħu l-oraklu tal-profeta Balam li kien imqabbad biex jisħet l-Iżrael, tajjeb, fetaħ fommu flok saħta ħarġet barka u waħda mill-tħabbiriet tiegħu kienet li jiena qed narah qal. Imma mhux issa, inħares lejh imma mhux qrib. Titla l-kewba minn Ġakobb u qum xettru minn Iżrael. Qed iħabbar il-twelid ta' sultan li aħna nafu li l-istaten maġi mbagħad mill-Lvant marru jfittxu dan il-sultan. Aktar ma għadda żmien il-profezziji saru aktar u aktar ċari. Eżajja f'kapitlu 9 jgħid illi tweldilna tifel ingħatalna iben u s-seta tkun fuq spallejh. U jissemma ismu kunsulier tal-għaġeb Alla qawwi missier għal dejjem il-prinċep tal-paċi. Hawnhekk ħanislet sempliċement ħaġa waħda li dan it-tifel li twieled Eżajja jsejjaħlu Alla qawwi. Alla qawwi. Li forsi dak iż-żmien ħadd ma seta' jimmaġina kif seta' jkun hekk. Imma l-istorja hekk turina. Imbagħad jerġa' aktar speċifiku minn hekk. Il-profeta Mikea jgħid li inti Betlehem ta' Efrata għalkemm inti l-iżgħar fost l-eluf ta' Ġuda, minnek għad joħroġ wieħed li jkun jaħkem fuq Iżrael li nislu jkun mill-qedem mill-jiem ta' dejjem. Għadar boħra mhux biss qed jgħid li ħajtwielet dan it-tifel, imma qed jgħid fejn ħajtwielet f'Bethlehem kif nafu li infatti ġara, u li nislu jkun mill-qedem mill-jiem tal-eternità. Qed jgħid li għad jitwielet wieħed li huwa etern, xi ħaġa wkoll misterjuża għax kif jista' wieħed ikollu bidu meta huwa mill-eternità. Imma illum aħna il-Vanġelu jgħallimna nistqarru li s-Salvatur tagħna huwa Alla veru u bniedem veru. Alla veru mill-eternità, bniedem veru imnissel minn Marija. U mwielet minn Marija. Infatti, minn mindu konna żgħar tallimna nistqarru illi Ġesu kien ikkonċeput mill-Ispiritu Santu twieled mill-Verġini Marija. Hawnhekk għandna miġbur 50 kliem il-qofol żewġ artikoli kbar tal-fidi tagħna. It-twelid Verġini ta' Ġesu li Marija wildet il Ġesu mingħajr ma kellha unjoni ma' raġel, kif jista' jkun Marija nfisha. Meta l-anġlu ħabrilha dan, Marija qalet l-anġlu kif jista' jkun dan. Xtaqet xi tip ta' spjegazzjoni u l-anġlu jieġeb u qalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tagħtik. B'mod b'lingwaġġ figurattiv jgħidilha li dak li se jseħħ fik huwa att mirakolus u sopranaturali tagħna.
l-Ispiritu Santu jiġi fuqek il-qawwa tal-għoli tagħtik għalhekk ukoll dik il-ħaġa qaddisa li titwieled minnek tissejjaħ bin Alla. L-iben etern tal-Alla bil-ħidma tal-Ispiritu Santu ħa għalih innifsu ġisem u ruħ bħal tagħna. Ġisem u ruħ bħal tagħna. Mattew jirrakkonta il-ġrajja meta jgħid li l-twelid ta' Ġesu Kristu kien hekk. Meta Ommu Marija tarset lil Ġusepp qabel ma marru flimkien instabet ilha mill-Ispiritu Santu. Ma Ġusepp żewġa billi kien raġel sewwa u ma rridx xandara kien tal-fehma li jkeċċija, ġifieri divorzja bil-moħħbi. Imma hu jaħseb fuq dan ara, l-anġlu tal-Mulej delu f'ħolma u qallu Ġuseppi bin David. La tibżax tieħu l-Marija b'Martek għax dak li huwa mnissel fija huwa mill-Ispiritu Santu. Qed jgħidlu Marija ma kienx infidila lejk, imma bil-ħidma tal-Ispiritu Santu ħarġet tqila miraklu uniku fl-issuq tad-dinja u jitilet iben u inti semmih Ġesu għax hu jeħles lill-poplu tiegħu minn dubjietom. Hawnhekk diġà għandna ħajdu hekk ħiel il-għala Alla kellu jmove dil-estremità u hija estremità illi jidher fostna bħala bniedem bħalna tad-demm u l-ħam bħalna għaliex da. Għaliex. U għandna diġà klu li għaliex hu jeħles il-poplu tiegħu minn dubjietom. Ma dinja il-meravilja tal-imħabba tal-Alla sejħilha ir-rewwix tar-rivoluzzjoni tal-imħabba tal-Alla x'waslitu biex għamel. X'waslitu biex għamel. Illi Alla ma qalx ħanagħmel daqshekk u nieqaf. Ma setax jagħmel aktar minn hekk. Li identifika ruħu totalment u kompletament magħna l-bnedmin. Fit-tbatijiet tagħna, fil-gwaj tagħna, fil-miżerji tagħna, fil-ferħ tagħna. U għalhekk ikompli jgħid li x-xebba titqal tilet iben u jsemmuh Emmanuel. Inċidentalment profezija oħra ta' Eżajja f'kapitlu 7 fejn jgħid li x-xebba titqal. X-xebba titqal. Il-kelma preċiża li juża Mattew Parthenos tfisser verġni. Ma tfissirx aħna bil-Malti ngħidu xebba jew mara mhix miż-żewġa, tajjeb, jew mara li qatt ma kellha unjoni sesswali ma' raġel. Parthenos kif juża Mattew hawn tfisser biex verġni. Qed jagħmilha ċara ġifieri illi Marija kienet verġni meta Ġesu tnissel, żviluppa u kien imwieled minnha hekk illi semmewh Emmanuel li jfisser Alla magħna. Għal darb'oħra qiegħed jurina l-grandjożità, il-profondità tal-imħabba tal-Alla. Alla magħna. Mhux Alla li baqa' distakkat, baqa' l-bot, baqa' ma jridx ikollu x'jaqsam magħna, ma huwa Alla magħna. Ġesu li niżel mill-ogħla smewwiet kemm il-darba jgħid jiena kont mibgħut mill-missier. Jiena nżilt mis-sema. Allura għandna l-umiljazzjoni ta' Kristu sabiex jollina miegħu fl-eżaltazzjoni ta' smewwiet. Ma Ġwanni ma jirrakkuntax il-twelid ta' Ġesu. Ma f'sempliċi sentenza jirreferi għalih fejn jgħid fil-bidu jgħid il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. Imbagħad vers 14 tal-ewwel kapitlu tiegħu jgħid u l-kelma sar laħam. Il-kelma sar laħam. Hologos sarks egeneto. Sarks laħam. Jiġifieri sar dak li qed immiss bħalissa. Ġilda, laħam, għadam, nervituri, suf. Uża l-kelma l-aktar diretta biex jurina li l-iben tal-Alla sar uman fil-vera sens tal-kelma. Li kien jgħejja, iħoss, jorqod, li kapaċi jgħaddi mill-istess esperjenzi tagħna l-bnedmin. U allura aħna nsejħula l-inkarnazzjoni. Forsi kelma daqsxejn tqila. L-inkarnazzjoni
ta' Ġesu Kristu. Ġifi Ġesu ħa laħam għal ħin karne. ħa laħam għal ħin nifsu. Sar verament u realment bniedem. Aħna llum il-ġurnata minħabba l-xhieda ta' Ġehova u setet oħra nenfasizzaw bir-raġun li Ġesu huwa divin, huwa Alla veru. Dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. U nenfasizzaw u sewa nagħmlu. Però jiftakru li Ġesu sar u għadu u jibqa' l-eternità bniedem bħalna. Bħalissa fis-sema huwa bniedem glorifikat, però huwa bniedem. U l-istess bniedem illi kien imsammar mas-salib u miet fuq is-salib. U l-istess bniedem illi irxoxta mill-qabar barra minn Ġerusalemm. L-iben ta' Alla għalhekk sar il-vera discendent ta' David u l-vera discendent ta' Abram. Għalfejn ta' żewġ nies, ta' żewġ persuni ħansemmi. Bibja tenfasizzati illi bit-twelid tiegħu Ġesu sar id-discendent veru ta' David. Fatt Mattew tibda taqra l-ewwel Vanġelu u l-ewwel kapitlu tajtaw x'ġej. Għax għandna ġenealoġija twila ta' smijiet strambi, però Mattew jaf x'inhu jagħmel. Mattew kien jaf it-Testament il-Qadim u xwiet Alla u kif tkellem Alla mill-qedem. U rrid juri allura li issa Ġesu ta' Nazaret huwa dak li wettaq il-wedi ta' Alla. U allura jibda l-Vanġelu tiegħu bis-sempliċi sentenza l-ktieb tan-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. Għandna żewġ personaġġi importanti għaliex insejħulhom importanti għax Alla għamel patt magħhom. Għamel patt ma' Abraham, għamel patt ma' David. Meta ngħidu patt jiġifieri Alla daħal. Alla tom weda solenni, intrabat magħhom illi jagħmel ċerta affarijiet, illi jberikhom. Tajjeb? Nibdew meta ngħidu Ġesu sar id-discendent veru ta' David, illa għax Alla kien wedu lil David. U qallu li inti għad torqod ma' missirjietek ħadd tmut ġifieri. Però jiena se nqajjem lill-ibnek warajk biex ikun sultan u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Tajjeb issa immedjatament wara David min saltan f'Iżrael? It-tifel tiegħu Salamun. Salamun kellu saltna, spiċċat, u mbagħad wirita it-tifel tiegħu Rehoboam u nibqgħu sejrin hekk il-monarkija f'Iżrael sfaxxat eventwalment. Allura wieħed jistaqsi x'sar minnha l-wegħda tagħna li kellu jagħtih iben illi isaltan għal dejjem. Dik id-dilemma solvija l-anġlu Gabriel meta lil Marija qalilha illi inti se tnissel f'ġufek u tilet iben u semmi Ġesu u jkun kbir u jsemma ismu Binilola. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru qed nisimgħuha. Kemm importanti. Dak li Alla wiegħed il-kelma tiegħu ma tistax taqa' mal-art, ma tistax tiġi fix-xejn. Dak li wiegħed il-David 1000 sena qabel, issa Alla wasal biex iwettqu. Jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq id-dar ta' Ġakob u għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. Naħseb il-kol kemm aħna li aħna Kristjani dalgħodu. Naħseb għandna ċerta gratitudni fil-qalb li aħna nsabu f'saltna illi ma tispiċċax. Ja saltna sikura, ja saltna infallibbli, ja saltna illi fija s-sultan etern jiggverna fuqna, jipproteġina u jwassalna għat-tmiem u lan divin tagħna. Mela, Ġesu bit-twelid tiegħu sar id-descendent ta' David, anke l-Apostlu Pawlu fil-bidu tal-ittra lir-Rumani jgħid illi l-Evanġelju li hu kien qiegħed ixandar kien jippriedka mal-dinja Griega u Rumana ta' żmienu kien dwar ibnu Ġesu Kristu Sidna li ġej min nisel ta' David skont il-laħam. U jaġi juża l-istess kelma li juża Ġwanni. Skont il-laħam ġifieri huwa Ġesu Kristu Sidna tajjeb
huwa s-sid, huwa divin, però huwa ġej għandu discendenza minn David skont il-laħam. L-umanità tiegħu tmur lura tajjeb għas-Sultan David. Imma jarġa' aktar il-bogħod minn hekk. Aktar il-bogħod minn hekk. Jridu morru jerġa' għal Abram. Abram Alla sejjaħlu u ħarġu minn artu u qallu li hu se jbierku u nbierek il-min ibierkek u nisħed il-min jisħedek u kull darba kien jgħidlu u f'nislek jitbierku l-ġnus kollha tal-art. Imbagħad ġie wkoll iż-żmien meta Alla sejjaħ l-istess Abram biex joffri lil ibnu Iżak fuq l-artal u marru flimkien u tafu x'ġara li x'inkien eżattament se joqtlu l-anġlu tal-mulej żamlu idu u mbagħad kien hemm il-muntun, Abram qatel il-muntun minflok ibnu, tajjeb u semma il-post Jahwe Jire il-mulejat jipprovdi. Tajjeb, imbagħad il-mulej kelmu mis-sema l-Abram u jisimgħu eżattament x'jgħidlu. F'kapitlu 22 tal-Ġenesi. Fejn jgħidlu jitbierku f'nislek il-ġnus kollha tal-art għax int smajt leħni. U hemmhekk juża s-singular. Permettu nkun daqsxejn tekniku hawnhekk. Juża l-kelma seed, mhux seeds. Fejn qabel Alla regolament qed juża seeds, ħafna, plural. Qed jirreferi għal nies li kellhom joħorġu minn ġenbejn Abram, il-Lut ġifieri. Tajjeb, issa hawnhekk juża il-singular. Tgħidli x'differenza tagħmel? Differenza kbira. Illa hawnhekk Alla qed ikun aktar speċifiku. Alla bierek id-dinja permezz tal-Lut. Infatti, il-Lut tawna xi ħaġa, tawna l-Iskrittura. Ġifieri hija barka tremenda. L-Iskrittura li llum aħna nitalmu minnha, l-awturi tagħha huma Lut, nies Lut. Hawnhekk juża l-singular f'nislek wieħed. U minnu dan il-wieħed l-Apostolu Pawlu fl-ittra l-Galatin jgħidilna u ma jgħidx lill-insiel ħafna ġifieri, bħalli kieku jkun ħafna, imma lin-nislek jiġifieri Kristu. Jagħmililna ċara, jagħmilna speċifika. Illi Alla kellu ibierek id-dinja permezz ta' nisel wieħed ta' Abram. Ovvjament Abram kellu ħafna discendenti il-Lut, tajjeb, li ħarġu minnu, però il-nisel wieħed speċifiku li bih kellna nitbierku kellu jkun propjament Ġesu Kristu. Għalhekk Mattew jibda l-Vanġelu tiegħu il-tip tan-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham. Dawk iż-żewġ pattijiet li Alla għamel twettqu fi Kristu. Meta ngħidu Ġesu sar bniedem bħalna, tajjeb, iva, ħa umanità vera bħal tagħna, però baqa' Alla. Hawnhekk ħafna nies jitfixklu. U tajjeb illi nagħmluha ċara. Alla ma jinbidilx. Alla la jonqos u laqas jiżdied. La jista' jmur għall-ar u qas għall-aħjar għax huwa perfett. U allura meta ngħidu li Ġesu sar bniedem, li qegħdin nfissru huwa li Ġesu l-iben tal-Alla li kien Alla mill-eternità baqa' Alla, tajjeb, però ħalih innifsu wkoll l-umanità tagħna. U allura jekk irridu nkunu vera sempliċi, jridu ngħidu Ġesu huwa persuna waħda. Persuna waħda. Nirreferu għal bħala hu jew huwa. Tajjeb, u nifsu jgħid jien, qatt ma jgħid aħna, jien. Tajjeb? Ġesu huwa persuna waħda, però għandu żewġ naturi. Żewġ naturi, natura divina, in-natura umana. Int kemm il-natura għandek natura waħda, natura ta' bniedem. Okay? L-Anġlu Gabriel għandu natura anġelika. L-ewwa bniedem raqsu Alla. Tajjeb? Attus għandu natura animaleska.
Ġesu huwa uniku fil-li għandu natura divina sħiħa u natura umana sħiħa wkoll. Persuna waħda. Dan żommuh moħħkom il għaliex altrimenti nitlu anke naqgħu ferezija. U rrid huwa importanti li jkollna fehma xierqa u korretta. Min hu dan Ġesu illi aħna nafdaw fih? Huwa Alla nnifsu, Ġesu jgħid jiena u missieri ħaġa waħda aħna. Tajjeb, Lut kemm il-darba kien joħduha kontrih, kien jifmu il-claim tiegħu illi huwa divin, kien jifmuha. Kemm il-darba jaqbdu l-ħaġar biex iħaġġruh vera. Però meta Tumas raħ iltaqa' miegħu imqajjem minn bell-imwiet, Tumas Ġesu qallu ġib sebek, daħlu fil-pjagi tiegħi, u Tumas xteħed qudiemu qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. U Ġesu aċċetta dik il-qima. Aċċetta għax tiegħu. Jagħtiha bid-dritt u Ġesu għandu l-jett għalija li jkun rikonoxxut bħala mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ara jissemmew nies oħra bħal Pawlu u Barnaba meta marru Listre, belt Griega ta' dak iż-żmien, tajjeb, u n-nies ħasbuhom Allat. Ħasbuhom Allat bil-mirakli qegħdu jagħmlu, u ħarġu biex bil-gniedes biex joffrulhom is-sakrifiċċju u Pawlu u Barnaba ċartu l-bieshom għalhom qiegħu. Ma ridux li jilqgħu qima jew devozzjoni minn nies bħalhom u jolluhom għal status ta' Allat. Ma rridux. Nies twajba ma jaċċettawx il-qima tan-nies. Ara Erodi illi beda jiffanfra u n-nies bdew jgħidu dan huwa kliem ta' Alla u mhux ta' bniedem. Xi ġralu Erodi meta għamel hekk, l-anġu tal-Mrej laqtu u kien mikul mid-dut u miet. Pietru, meta mar għand Kornelju nxteħet għal-kubteħ quddiemu, Pietru għallu minn hemm għax jien bniedem bħalek. Konna naraw dan il-pattern. Nies twajba ma jilqawx reverenza jew qima jew adorazzjoni minn bnedmin oħra. Anġi twajba ma jagħmlu hekk. Nies ħżien issa aċċettawha per ikunu kastigati għalija. Palma ġara Nebukadnezzar tneffaħ tant u qal mhux din Babel li bnejt jiena bil-qawwa u bil-majestat tiegħu, Alla ġennu, letteralment ġennu. Għamel 7 snin jgħix qisu bima. Però Ġesu aċċetta l-qima. Ġesu kien raġel twajjeb definittivament. Il-dokumenti kollha juru li anke il-ledewwa tiegħu stess ma setgħux isibu ma xiex jaqbdu miegħu. U Ġesu aċċetta dik il-qima. Ġwanni l-Apostlu fl-ewwel littra tiegħu jikkonkludija billi jgħid aħna nafu li l-bent Alla ġie u tagħna d-den biex narfu lil dak li hu veru. U aħna f'dak li hu veru fibnu Ġesu Kristu. Dan hu Alla veru u l-ħajta dejjem. Għabit tista' tkun aktar ċara minn hekk. Mistax. B'lingwaġġ sempliċi dan hu Alla veru u l-ħajja ta' dejjem. U allura f'kull sens, mingħajr ma noqogħdu nduru mal-lewża, rridu ngħidu li Ġesu huwa bniedem Alla fl-istess ħin. Alla mill-eternità, bniedem illi beda fiż-żmien. Bewet ieħor 2000 sen ilu. Tantu hekk li l-Apostlu Pawlu fir-Rumani jgħid illi hawnhekk qed isemmi diversi barkiet li rċevew Lut li tagħhom huma l-patriarki, tagħhom huma l-pattijiet, loti tal-liġi, li minnhom skont il-ġisem ukoll ġie Kristu li hu fuq kollox Alla imbierek għal dejjem. Skużawni qed ħażin li ġie Kristu li hu
li minnhom skont il-ġisem ġie Kristu. Ma qed jgħid l ħaġa skont il-ġisem bħal uman ġie Kristu. Discendenza tiegħu hija waħda ludija. Li hu fuq kollox, minnu fuq kollox, minnu sovran fuq kollox, Alla waħdu. Mbagħad jagħmilha speċifika u jgħid huwa Alla mbierek għal dejjem. Amen. Irridu nistaqsu dal-għodu bħalma saqsew ħafna nies matul iż-żminijiet fosthom Anselmu ta' Canterbury. Ftit inqas minn 1000 sena ilu. Kiteb ktieb li għal dak iż-żmien kien bestseller. U kitbu bil-Latin kif kienet il-drawwa dak iż-żmien u semmih Cur Deus Homo tal-ktieb li għadu jinqara sal-lum. Cur Deus Homo. Għaliex Alla sar bniedem? Nafu li Alla sar bniedem u nemnuha imma għaliex. Forse hemm raġuni jew raġunijiet il-għala li bent Alla kellu jsir bniedem u x'benefiċċju allura nirċievu minn din l-azzjoni ħansejħilha drastika, azzjoni estrema ta' Alla li kellu saħansitra jinżel għal livell tagħna. Hemm diversi raġunijiet. Bl-inkarnazzjoni tiegħu Ġesu sar il-medjatur perfett. Meta ngħidu medjatur, jiena ħobb nuża l-kelma bejjien. Għandna l-kelma bejn. Il-kamera bejn Jonathan u Joe. Edha bejnietom. Bejjien huwa wieħed li jidħol intermedjarju bejn partit u ieħor. Daż il-partit huma miksurin ma' xulxin, miġġielda flimkien, meta ikun hemm il-bejjien jaqbad id ta' wieħed u id tal-ieħor u jressaqhom flimkien. U Ġesu bl-inkarnazzjoni tiegħu hekk sar il-bejjien jew l-intermedjarju perfett bejn Alla u l-bniedem. Miġġildin flimkien, Alla huwa m'għadda għall-bniedem għax dineb kontrih, il-bniedem ma jridx jaf b'Alla. Tajjeb u Ġesu ressaq iż-żewġ partijiet flimkien. Il-medjatur. Pawli jgħid hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Għaliex? Għaliex Ġesu waħdu huwa kemm Alla kif ukoll bniedem. U għalhekk neċessarjament u waħdu l-uniku bejjien illi wassalna għand Alla. Huwa medjatur perfett u suffiċenti. Jekk tixtieq li tasal għand Alla u tkun milquh minnu titmur permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu qal ħadd ma jiġi għand il-Missier ħlief bija. Għalhekk Ġesu sar bniedem. Għandna l-ewwel mela tweġiba għal mistoqsija Cur Deus Homo. Għaliex Alla sar bniedem għax kellna bżonn medjatur. Ma stajniex weħidna, ma kienx ħajrnexxielna weħidna illi naslu għand Alla. L-ittra lill-Lut hija rikka ħafna fil-li tfissrilna il-għaliex Alla sar bniedem. Fatti f'kapitlu 2 ta' din l-ittra jgħidilna illi billi l-uliet għandhom l-istess laħam u demm, l-uliet huma aħna, il-bnedmin. U wkoll, Ġesu wkoll ħa sem minn dan l-istess demm u laħam. Palma provajt nispjegalkom aktar kmieni, demm u laħam. Realment, u dan għajduh għaliex matul iż-żmien ħafna kienu dawk in-nies li jgħidulek imma Ġesu der, ma kienx bniedem, ma der. Le, xem minn dan. Ġesu kien realment ħasem minn l-istess demm u laħam. Għaliex? Biex permezz tal-mewt. Di dejjem tinżommu qudiemna. Ġesu twielet mhux biex jibqa' fil-benniena. Ġesu twielet biex imut. Biex fil-milja ta' żmien, permezz tal-mewt tiegħu fuq is-salib jeqret lil dak li kellu l-ħakma tal-mewt, ċoe ix-xitan. Għak għandna raġuni oħra. Ġesu sar bniedem bħalna biex b'mewtu iġibinna l-ħajja. Biex b'mewtu jeqret lix-xitan u jeħles il dawk li minħabba l-biża tal-mewt kienu suġġetti għal jasar ħajjithom kollha. Aħna konna mjasrin.
konna skjavi ta' dnub, konna skjavi ta' xitan. Niftaħru li għandna rrieda ħielsa, però konna nagħmlu r-rieda ta' missierna li huwa x-xitan. Ġesu ħalisna minn dak il-jasar. Kif? Permezz ta' mewtu. L-inkarnazzjoni mela kienet essenzjali, kienet indispensabbli. Alla ma setax isalvana mingħajr it-twelid ta' Ġesu Kristu. Ma setax. Ġesu sar bniedem appuntu sabiex, għaw kif ikompli jgħidilna, Ġesu żgur ma ħax fuq in-natura tal-anġli. Imma ħaw fuq in-nisal ta' Abraham, sar bniedem bħalna. Għalhekk kien jeħtieġu li f'kollox ikun magħmul bħal huwa, f'kollox. F'kollox. Sabiex isir assis il-kbir u ħanin u fidil fil-ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu mal-Alla biex iħallas għad-dnubiet tal-poplu. Ġesu sar bniedem, għawek għandna l-kelma ħafifa biex iħallas għad-dnubiet tal-poplu. Vera. Imma l-kelma hija aktar diffiċli minnek biex jippropizja għad-dnubiet tal-poplu. Jippropizja. Tfisser. Taqtax qalbkom minn ċertu kliem tekniku li nużaw aħna bħala Kristjani. Il-mekkaniks għandhom il-lingwaġġ tagħhom, it-tobba għandhom il-lingwaġġ tagħhom li aħna ma nfhmuhx. Tajjeb, kulħadd għandu l-lingwaġġ tiegħu. Jekk aħna rridu napprezzaw u nifhmu il-meravilja tal-imħabba tagħna, meta qed jgħidilna li Ġesu sar bniedem biex jippropizja għad-dnubiet tal-poplu, qed jgħidilna li Ġesu bis-sakrifiċċju tiegħu, u s-sakrifiċċju seta' jagħmlu biss bħala bniedem, għax kien bniedem, Alla ma jmutx, bniedem imut. U għalhekk Ġesu talu nnifsu għad-dnubietna. Għalli biex jippropizja. Ġifieri Alla kien m'għaddab, isimgħuha sewwa di. Alla kien irrabjat għalina bħala midinbin. Kien avversiv għalina. U Ġesu neħħa dak l-għadab. Bl-inizjattiva tal-missier innifsu. Alla ħelisna minnu nnifsu. Għax Alla ħelisna mis-xitan rajnija diġà. Alla ħelisna mill-passjonijiet tagħna, mill-passjonijiet mid-dimba tagħna, imma b'mod mill-aktar profond. Alla ħelisna minnu nnifsu. Kapaċi tifhmuha din? Alla ħelisna mill-għadab tiegħu. Alla l-missier innifsu ħaseb dan il-pjan u ried iwettqu. U ibnu ivvoluntirja u ried illi sofri jieħu fuq innifsu l-għadab tal-Alla sabiex il-korla tagħna ma tibqax fuqna jelibha Ġesu Kristu fuq is-salib u aħna nistgħu nkunu milquha quddiem Alla. Alla jagħtina akkoljenza sabiħa, jagħtina welcome, jagħtina merħba fil-preżenza tiegħu. Dak li qed jgħid hawnhekk sabiex jippropizja għad-dnubiet tal-poplu. Id-dnub Alla bil-fors kellu jirreżistih, imma Alla għamel rivoluzzjoni aqwa mid-dnub tagħna. Eqqel, isħaħ mid-dnub tagħna. Id-dnub tagħna fawwar il-Alla bid-dispjaċir u bil-għadab tiegħu kontra tagħna, imma l-imħabba tiegħu qeleb id-dnub tagħna. Dak li qed jgħid hawnhekk. Għaliex inkompli ngħid Alla kellu jsir bniedem, Alla kellu jsir bniedem sabiex skont Lut 7 vers 27 jikkanċella d-dnubietna. Jaqblinna li konna qassis il-bir bħal dan, qed jirreferi għal Ġesu li għaddiż, bla-ħtija, bla-għajb, mifrut mill-midinbin, molli aktar il-fuq mismewwiet li m'għandux bżonn ta' kuljum bħal dawk il-qassisin l-kbar joffri sakrifiċċju l-ewwel għal dnubietu, ma kellux Ġesu. Mhux veru. U imbagħad għal dawk tal-poplu għax dan għamlu darba meta offra lilu nnifsu.
Meta offri l-nifsu fuq is-salib, Ġesu ikkanċella id-dnubiet tagħna, għalna il-maħfra. U l-maħfra allura hija dovuta propjament għaliex l-iben Alla sar bniedem bħalna biex ikun kapaċi imut fuq is-salib. Hemm aktar raġunijiet Alla sar bniedem sabiex nkunu nistgħu ngħixu għal kreatur tagħna. Rumani 8 vers 3 Pawlu jgħid hekk ara. Għaliex dak li ma setgħetx tagħmel il-liġi, ħafna nies jaħsbu li jekk josservaw il-liġi tal-Alla jsalvaw, Pawlu qed jgħid ma jistax ikun. Ma jistax ikun. Għax jekk inti tfallim qar f'punt wieħed żejt tal-liġi, ksirt tal-liġi. Wara ma jistax jissalva bija. U dak li kien impossibbli għal-liġi li tagħmel għax kienet dgħajfa minħabba l-laħam, aħna konna dgħajfin, irridu nobduha però ma naslux biex nobduha. Wara dak li ma setax tagħmel il-liġi għax kienet dgħajfa minħabba l-ġisem, Alla billi bat l-iben tiegħu innifsu f'xebħ ta' ġisem ta' dnub. Ġifieri il-Ġesu meta kien fostna rawh raġel normali bħall-oħrajn. Raġel normali. Batu f'xebħ ta' ġisem ta' dnub huwa dnub u hekk ikkundanna d-dnub fil-ġisem. X'qed jgħid? Pawlu qed jgħid illi Ġesu der fostna f'ġisem laħam normali bħal tagħna il-koll, ma batu għad-dnub. Batu biex joffri sakrifiċċju għad-dnub u minħabba dnub biex id-dnub iwarbu. U għalhekk ikkundanna id-dnub fil-ġisem. Ikun nafu x'ġisem hu dan. Ta' min? Riflessjoni serja fuq dan qed jgħid Pawlu, kollu tikkonkludi illi huwa l-ġisem ta' Kristu. Moti fuq is-salib. Meta Ġesu kien imsammar mas-salib, id-dnub tagħna ġie ikkundannat darba għal dejjem. Fil-li Ġesu miet, aħna mitna miegħu, fil-li Ġesu irxoxta minn belli mwiet, aħna rxoxtajna miegħu għal ħajja ġdida. U għalhekk sabiex il-ġustizzja tal-liġi isseħħ fina. Aħna li ma nimxux skont il-laħam imma skont l-Ispirtu. Araw issa x'inkiseb bis-sakrifiċċju ta' Kristu. Mhux biss id-dnub tagħna huwa kkundannat, imissa kapaċi nobduh il-Alla. Għaliex? Għaliex aħna ma nimxux skont il-laħam imma skont l-Ispirtu. Kristu għalanna l-għotja tal-Ispirtu Santu sabiex kif tkellimna l-erba li għaddew. Issa nistgħu nobduh il-Alla. Għandna rieda qawwija biżżejjed, rieda imġedda sabiex naslu biex nonorawh il-Alla. Ġesu mhux biss għalanna l-maħfra, imma għalanna t-ġdid tal-ħajja. Li nsiru issa nixbħuh fl-ubbidjenza tiegħu għar-rieda ta' missieru. L-aħħar raġuni li se nagħti Alla sar bniedem, kur Deus homo. Pawlu qed jgħidilna fil-pass li qrajna fil-bidu. Fejn jgħidilna illi meta waslet il-milja ta' żmien, fi żmien maħtur minn Alla l-missier. Alla bagħat l-ibnu li sar minn mara imwieled taħt il-liġi biex jifdil il-dawk li kienu taħt il-liġi. Ġesu sar bniedem sabiex ikun kapaċi jixtrina minn taħt is-saħta u l-kundanna tal-liġi li aħna ksirna. Mixtrina għalih, mixtrin bħala poplu tiegħu. U aktar minn hekk biex insiru ulied adottivi. Min nies frustieri barranin għal Alla, mingħajr tama Alla laqana sabiex inkunu issa ulied adottivi tiegħu. Iva, l-istorja tal-Vanġelu hija storja illi tenni l-qalb. Hija storja jiena insib illi kull meta nirrakkunta, nippritka, nagħallima, aktar issir ħelwa għalija. Aktar issir ħelwa. Ma ngħidx din nismaħħa. Għal-kontrarju, dinja ħajjitna, dinja t-tama tagħna x'ġara fl-antik,
Illi huwa rrekordjat issa għal riċeviment tagħna. Dan aħna nirċevuh bl-ikbar ferħ. Bl-ikbar ferħ kellu raġun l-anġu meta qal nġibilkom aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkunu għall-poplu kollha. U nkunu vera qegħdin infallu mill-lan ta' ħajjitna. Kull wieħed waħda minna. Jekk aħna ma nilqgħux għalina nfusna din il-bxara tajba. Ir-raja marru ifeċċuh meta semgħu mill-anġli tajjeb tant kienu eċċitati irħew in-naġ, irħew kollox, ħammurru issa Betlehem u naraw il-ħaġa li għallina dwar l-anġlu. U marru ifeċċewh u sabuh propjament fejn qalilhom fil-maxtura. Fejn se nfittxuh il-Ġesu llum? Fejn se nfittxuh? Il-Bibja tgħidilna. Jekk mela qomt ma' Kristu, fitxu għiex ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq il-lemenija ta' Alla. Ġesu twielet fil-maxtura darba. U milja l-nifsu għax hekk kien hemm bżonn sforz l-imħabba ta' Alla lejna. Imma Kristu llum huwa eżaltat. U għalhekk kif kienu jgħidu missirietna fl-antik tajjeb u kienu jħeġġu xulxin sursum korda. Tgħidu li kemm ġej Latin tal-għodu. Joġobni l-Latin jena. Il-għalix jisu jaqadna mal-antenati tagħna, man-nies tagħna fl-antik illi emnu l-istess ħaġa kif nemnu aħna. Il-ħadnu l-Vanġelu u kien jgħidu sursum korda, ollu lubkom il-fuq. Tfittxuħx fil-prasepju, tfittxuħx l-affarijiet li naraw fis-soċjetà tagħna. Inkun qegħdin nitilfu kull skop. Ollu lubkom il-fuq fejn Kristu qiegħed fuq il-lemenija ta' Alla. Jekk aħna rridu iva li nitlu f'din ir-relazzjoni. Alla eżaltah lill-Ibnu Ġesu. Ta' isem li hu fuq kull isem. Fuq kull isem. Kemm hija affaxxinanti din il-ġrajja li Alla resaq lejna sabiex aħna nirtu il-glorja tiegħu. Marija illi kienet parteċipanta ewlenija f'din il-ġrajja. Kienet ommu stess u għaddiet minn din il-ġrajja u minn din l-esperjenza kollha. Luqa għal darbtejn jgħidilna illi Marija kienet iżżomm da kollu u taħseb fuq u f'qalba. U tajb li nagħmlu l-istess aħna. Tajb nagħmlu l-istess. Law qegħdin ngħixu f'dinja li kollox huwa maġġel. Anke biex naqraw xi ħaġa, tkun taf xi qrajt, meditazzjoni ma nafux x'inhi, riflessjoni fil-kwiet, fit-tranquillità, fil-privatezza, ma nafux x'inhi. Jiena qed nipprova nkun dixxiplinat li rrid nirrifletti. Irrid naħseb, irrid inħalli l-verità tal-Alla tereq fir-ruħ tiegħi. U mhux bħal dak is-sufrun li jibqa' għaddej mal-kurrent. Le, irrid li bħal sponza nixrob il-verità tal-Alla. X'hemmhekk tagħmel il-ġid. Marija ħasbet fuq dal-kliem. Fuq dawn il-ġrajiet ejjew nagħmlu l-istess bħala. Altrimenti l-aħwa. Fi versens tal-kelma, il-miliet niċċelebraw bħalma tiċċelebraħ il-bija tad-dinja. F'dan l-4 ijiem mbagħad daqshekk. Il-miliet jgħidu ngħixuh. Il-miliet jgħidu ngħixuh. Ejjew ħallu il-verità tal-Alla teċċitana, taffaxxinana, tikkontrollana, tqanqalna, timmotivana sabiex bħalma Alla tagħna l-aħjar u l-ipprem tiegħu aħna wkoll nagħtuh qalbna.